Fl-aħħar il-Partit Nazzjonalista nieda sensiela ta' proposti għas-settur tas-saħħa li niżlu tajjeb ferm mal-Maltin u l-Awċin u anke ma' diversi professjonisti fosthom mal-Kamra tal-Ispiżjara. F'kummenti lil Net News, Marian Sandfournier, il-President tal-Kamra tal-Ispiżjara, spjegat li l-Kamra laqat il-proposti kollha li nieda l-Partit Nazzjonalista waqt din il-kampanja. Sandfournier spjegat li l-Ispiżjara jiffukaw fuq il-provvista u l-aċċess ekwu tal-mediċini u biex dawn il-mediċini ikunu fuq il-livell Ewropew. Dwar il-proposta tal-Partit Nazzjonalista li jkommetti ruħu li l-mediċina kollha tal-kanċer li ordnalek il-konsulenti nata b'xejn, il-President tal-Ispiżjara qalet li hija proposta mill-aktar interessanti u importanti. L-aċċess ta' mediċini onkoloġiċi partikolarment bl-ħlas għal kulħadd hija verament interessantissima, hija importanti, wieħed ilu ħafna jisħaq fuqha għaliex nemnu illi il-mediċini onkoloġiċi anki mediċini oħrajn innovattivi, ma partikolarment f'dan il-każ jieqaf jew jonqos ħafna il-fatt illi pazjenti kollhom jirrikorru għal dak li s-sor ma jsaret karità istituzzjonalizzata. Isaħqet li dan ma jinqax xejn mix-xogħol ta' fejda li jagħmlu l-presidenti passati u preżenti flimkien mal-Malta Community Chest Fund. Ispjegat li l-ispiżeriji jaħdmu viċin ħafna l-Community Chest Fund u li dawn jagħmlu xogħol importanti. Sandfournier qarret li wieħed għandu jiffoka wkoll fuq il-kura paljattiva u li l-aċċess għal din il-kura għandha tkun mingħajr fruntieri biex il-kura paljattiva tkun waħda sieħa. U kien hawn fejn tennejt li bħala Kamra huma lesti biex jikkollaboraw mal-partiti politiċi biex dan ikun possibbli. Dwar il-mediċina innovattiva, il-President tal-Kamra tal-Ispiżjara qalet li Malta għandha tkun fuq l-istess livell tal-pajjiżi Ewropej u spjegat li qed tajdan mingħajr ma tneħħi xi preġju lill-kura tas-saħħa, però huma bħala Kamra dejjem ħarsu l-qudiem u għalhekk minn dan l-aspett hemm xi jsir. Jitenniet li kull pjan għandu jkun sostenibli u l-fokus jibqa' il-pazjent. Dwar iż-żieda fl-investiment fil-ħaddiema tas-saħħa fosthom fit-taħriġ u s-salarji aħjar qalet li l-valutazzjoni tal-professjonisti partikolarment l-ispiżjara hija importanti għax turi l-ħidma tal-ispiżjar qed tiġi stmata. Il-fatt illi wieħed jirrikonoxxi f'kull mod possibbli, manki fil-mod finanzjarju sew l-istudenti fl-università, ġifieri fil-livell undergraduate, jew anki fil-postgrad, etc. Imma wkoll speċjalment meta l-ispiżjara joħorġu fil-prattika. Ġifieri rikonoxximent ta' kull tip huwa importanti ħafna. Sandfournier qalet ukoll li l-proposta tad-diċentralizzazzjoni hija waħda interessanti u tajjeb li wieħed jara li dan ikun jista' jiġi implementat f'qasir żmien.